Fl-aħħar 10 snin fis-settur ta' diżabilità seħew żvilupp importanti kemm fuq livell leġislattiv u kemm fuq livell soċjali u kulturali. Fil-fehma tal-kap tad Dipartiment tal-Istudji dwar id-Diżabilità tal-Università ta' Malta, Dr. Amy Camilleri Zara, dawn l-iżviluppi tejbu l-kwalità ta' ħajja ta' dawk li jġarbu diżabilitajiet fiżiċi u intellettwali. Ewlenin fosthom l-inkorporazzjoni tal-Konvenzjoni ta' Nazzjonijiet Magħquda fil-Liġi Maltija f'Awwissu tal-2021. Żvilupp importanti għal drittijiet tal-persuni b'diżabilità, però ma nistgħux nifqu hemm, irridu ovvjament nużaw il-liġi biex il-ħajja u l-kwalità tal-ħajja tal-persuni b'diżabilità tiġi aktar għall-aħjar. Dr. Zara qalet li l-kunċett ta' diżabilità m'għadux jitqies bħala xi ideoloġija astratta jew kuntest fl-arja, partikolarment għal dawk li mhumiex milquta. Qalet li l-mezzi tal-medja soċjali qed jagħtu viżibilità lil persuni b'diżabilità biex jesprimu ruhom, isemmaw leħinhom u jwasslu l-menti. Qalet iżda li għatem fejn jista' jsir titjib. Ġifieri għadek tmur f'postijiet fejn tiltaqa' ma' inaċċessibilità. Per eżempju, subtitles għal persuni li huma nieqsa mis-smieħ mhumiex mainstream, ġifieri nixtiequ li dawn ikunu mainstream. Aċċessibilità għal persuni li għandhom nuqqas intellettwali. Dr. Zara qalet li minkejja bħala medja madwar 15% fid-dinja għandhom xi diżabilità, huwa diffiċli biex tikkwantifika l-att preċiż ta' dawk li għandhom diżabilitajiet fiżiċi u nuqqasijiet fuq livell psikoloġiku u mentali li qed jikkreaw diżabilità. Il-Commission for the Rights of Persons with Disabilities għandha reġistru, però dan ir-reġistru huwa mod volontarju, ġifieri ħafna drabi n-nies jħossu l-bżonn li jirreġistraw lilhom infushom biex ikun jistgħu jaċċessaw servizzi oħrajn. Però ma jfissirx li dik hija l-istampa ċara tal-persuni b'diżabilità kollha f'Malta. Qalet li d-Dipartiment tal-Istudji dwar id-Diżabilità li qed jiċċelebra l-10 snin it-twaqqif tiegħu ma jwiżinx id-diżabilitajiet mill-lat fiżiku, iżda jifoka fuq l-aspett soċjali u kif dawn iħallu effett fuq il-kwalità tal-ħajja. Elenkat kif id-Dipartiment b'korsijiet speċjalizzati qed jiftaħ il-bibien bereħ għal opportunitajiet fis-settur, inkluż għal dawk li ġejjin mis-settur tal-edukazzjoni, liġi, xjenzi tas-saħħa u komunikazzjoni, filwaqt li jwettaq riċerka u studji fuq livell lokali u Ewropej biex isaħħu l-għarfien u joffru rakkomandazzjonijiet.